L-attakk terroristiku fuq il-Korintja ta' Tripli u l-eluq tal-Isptar St. James mhumiex l-uniċi okkażjonijiet fejn interess kummerċjali Malti fil-Libja kien affettwat mill-inkwiet fir-reġjun. Anthony Micallef li ilu b'negozju fil-Libja għal 32 sena spjega kif negozjanti Maltin qed josservaw dak li għaddej u qegħdin f'kuntatt ma' msieħba tagħhom fil-pajjiż mifni bl-inkwiet. Dan fl-istess ħin li ftit li xejn jistgħu jkunu attivi. Qiegħed biss jiġi followed biex jara l-investitur li għandu xogħol il-Libja, li għandu l-uffiċċju l-Libja, li għandu wkoll forsi ċertu nies għadhom il-Libja, li l-affarijiet li huwa marbut magħhom l-assets tiegħu, l-operat, il-banek, l-istok, dan huwa fattur li jiġi followed anke mal-partners li wieħed ikollu ġol Libja. Anthony Micallef spjega kif ma jidhirx li baqa' ħafna negozjanti Maltin li fiżikament qegħdin preżenti fil-Libja. Qed inħoss li definitely il-Maltin kważi kollha qegħdin lura Malta. La darba negozjant ikun lura Malta, l-ikbar sfida li jkollu hija dik finanzjarja, partikolarment minħabba dowmin fit-tranzazzjonijiet finanzjarji, anke għax il-banek fil-Libja ma jistgħux jiffunzjonaw kif suppost. Kemm il-kumpaniji taż-żejt u bħalissa imħabba budget ma jistgħux jaħallsu fil-pront, forsi mħabba ċirkostanzi li wieħed jifhimhom sewwa, ma jfissirx li da il-ħlas ma jsirx, imma jkun hemm delays u da delays jaffettwa definitely il-problema tal-kumpaniji Maltin li jsibu cash flow problems u anki loġistiki oħrajn. Micallef stqar li n-negozjanti Maltin fil-Libja jridu jkunu paċenzjużi u jistennew kif tiżvolġi s-sitwazzjoni. Bħal ħafna negozjanti oħra jesprimi t-tama għal ftehim u fil-waqt li ħafna qegħdin jaqtaw qalbhom u jesprimi sens ta' ottimiżmu. Wieħed irid ikollu l-paċenzja li jistenna wkoll, ma jistgħux l-affarijiet mill-lum għal għada s-sitwazzjoni kif inhi tinbidel, però hemm l-ottimiżmu u l-ħidma